Fil-laqgħa tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista ta' Bernard Grech issuktaw iżjed ġlied u argumenti wkoll fuq kummenti li għaddiet id-Deputat Nazzjonalista Claudette Buttigieg brabta mal-kumplott li kien inħema mill-Blue Heroes kontra Adrian Delija. Fl-istess storja li fiha żvelat kif Bernard Grech kompla jaffaċċja pressjoni bid-deputati li poġġew kap, il-Gazzetta Malta Today irrapportat ukoll li fl-istess laqgħa tal-Grupp Parlamentari l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija qam u għamel punt fuq dak li qalet Buttigieg fuq ir-radju tal-Knisja. Fil-jiem li għaddew meta ġiet mistoqsija jekk jiddispjaċiex li kienet minn ta' quddiem biex marret Sant'Anton għand il-President ta' Malta biex Delija jitqaċċat minn kap tal-Oppożizzjoni, Buttigieg wieġbet hekk. Ġifieri jiddispjaċik li għamiltu hekk, li għamilt hekk, li kont involuta? Le, f'dak il-moment ħassejt li qed nagħmel the right thing. Issa jiena ma tantx inħu deċiżjonijiet f'ħajti li wara jiddispjaċini fuqhom. Ftit wara li Buttigieg qalet dan il-kliem, One News staqsa lil Adrian Delija għar-reazzjoni tiegħu. Huwa wieġeb mod ċar li kummenti għandu iżda jgħidhom fil-mument opportun. Claudette Buttigieg qalet illi ma dispjaċiex li għamlet lilek fil-waqt intervista il-kummenti tiegħek dwar dan. Mhux għalissa. Nikkummenta fil-ħin opportun. M'għandekx kummenti ma nasibx li Mhux m'għandix, mhux għalissa. Il-kummenti ta' Delija ma' One News jikkonfermaw li l-eks kap kien urtat b'dak li qalet Buttigieg u dan esprimih fil-laqgħa tal-Grupp Parlamentari ta' Bernard Grech li kienu li ħapost Delija b'riżultat ta' dak li fost l-oħrajn għamlet Claudette Buttigieg flimkien ma' sħaba tal-Blue Heroes. Il-kumment ta' Buttigieg ħadu gost bih numru ta' deputati tal-Blue Heroes bħal Beppe Fenekadami u oħrajn iżda deputati bħal Alex Borg li huma magħruf li qed jinbuttaħ Delija indika kemm ta' Delija baqgħu ma jarawx għajn majn ma' dawk li qataw saqajn iż-żiemel tagħhom u ma rikonoxxewx il-vot tat-tesserati li kienu tellaw lil Delija bħala kap. Jien nista' nitkellem fuq innifsi, ħadd ieħor iwieġeb huwa l-email tiegħu. Dawn l-intriċċi kollha li jibqgħu jiddominaw il-Partit Nazzjonalista ikomplu joħorġu fil-beraħ stampa għal kollox differenti minn dik li n-nies ta' Bernard Grech qed jippruvaw jippreżentaw. Stampa li prova jpinġi quddiem il-mikrofonu ta' One News id-deputat Ivan J. Bartolo. Jiena kull ma nista' ngħidlek bħalissa il-Grupp Parlamentari Partit Nazzjonalista vera maqut.